Gburi ħafna bit-track record fil-qasam tas-saħħa. Eksosna Roberta Bela f'konferenza tal-aħbarijiet li l-Prim Ministru ndirizza f'Kastilja wara id-diskors tal-budget flimkien ma' deputat mexxej u Ministru għas-Saħħa Chris Fern kif ukoll il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Mistoqsi minn Net News jekk hux ġust li fl-istess waqt li l-Gvern instab ħati ta' kollużjoni fil-kuntratti fraudolenti tal-isptarijiet u li l-qorti qalet li ma ġabx l-interessi tal-pajjiż qabel tal-barranin għatem pazjenti bħalissa ed irrikoverati fil-librerija u l-kantin tal-isptar Mater Dei u oħrajn taħt l-art mingħajr tieqa jew mingħajr post fejn jinħasslu b'mod deċenti minflok ta' garanzija lil pazjenti illi mhux se jibqgħu rikoverati f'dawn is-swali u attakka lil dan l-istazzjon bil-frażi populist u ftaħar bit-track record fil-qasam tas-saħħa. Tipprovawx tkunu populisti fil-mod kif tpoġġu narrattiva. Jekk se nitkellmu dwar l-investiment fil-qasam tas-saħħa gburi ngħid illi dan il-gvern huwa gburi ħafna u ħafna bit-track record tiegħu fil-qasam tas-saħħa. Track record li ċertament iħalli ħafna u ħafna dubji kbar f'dak li għandu x'jaqsam ippjanar u maniġġjar ta' flus il-poplu. Gvern illi nesa proġetti kapitali bħal binja l-ġdida tal-outpatients f'Mater Dei, il-parkeġġ il-ġdid fl-istess sptar, l-isptar il-ġdid fawdex l-investimenti fl-isptar Salluqa u l-isptar il-ġdid tal-kura psikjatrika akuta. U minkejja dak li ddeċidiet il-qorti tal-appell xorta waħda Bela tibqa' jinsisti li mhux veru li tal-Stewart jafu lil pajjiżna 400 miljun euro. Dan ifisser bl-aktar mod ċar li l-Prim Ministru mhux se jkun qed iġib flus il-poplu lura. Mistoqsi dwar ir-raba vapur tal-Gozo Channel wara l-barax ta' kritika li ġimgħa wara oħra du jaqla Nikolaus qabel spjega li mhux se jkun qed jiġi introdott vapur ġdid. Qed inħarsu wkoll lejn metodi oħrajn ta' trasport li bih inseħħu l-konnettività l-għawdex, jiġifieri għandna raba vapur illi l-kuntratt dwaru baqa' fis-seħħ, jiġifieri għandek 4 ro-ro ferries li qegħdin jaħdmu lejn għawdex, mhux biss se nżommu r-raba vapur għaddej, imma wkoll se nżommu s-servizz tal-fast ferry. Minkejja l-appelli tal-imsieħba soċjali biex ineħħi t-taxxa minn fuq l-għajnuna tal-kola Bela tax jifhem illi għandhom jikkonslaw bl-għajnuniet oħrajn li tal-gvern. Minkejja li qalulu biex inaqqas il-VAT mill-catering u insista li dan ma kienx vijabbli u minkejja li talbuh bidla fil-mudell ekonomiku hekk kif ġabet żieda esponenzjali fil-popolazzjoni jidher li din il-bidla fadlilha ħafna biex tasal. Iva hemm bżonn ta' tranzizzjoni li tibqa' dejjem fil-mudell ekonomiku ma tieqaf qatt, mhux li ngħidu li pajjiżna għandu mudell ekonomiku li ma jaħdimx jew li għandu bżonn illi jinbidel ta' taħt fuq jew diskors ta' xi mudell ekonomiku ġdid għaliex dik mhijiex ir-realtà. Finalment Net News taqsal il-Prim Ministru min se jkun qed jerfa' responsabilità politika b'rabta mar-rekit tal-liċenzji tas-sewqan Bela jiddefendi l-aġir tal-Ministru Ian Burch. Diġà kont ċar ħafna, hemm 3 persuni li tresqu quddiem il-qrati tagħna u qed jerfgħu mhux responsabbiltà politika, qed jerfgħu responsabbiltà legali. Il-Ministru Ian Burch wettaq xogħlu ta' Ministru qatt ma talab xejn għalih personali. Francesco Catania għal Net News.